44 44 45 46 Il-grupp immexxi minn Wistin Vella offra somma rekord ta' 46,000 euro sabiex jerfgħu l-vara ta' Santa Marija waqt il-festa tal-Patruna fil-lokalità tal-Imġar Malta. Sallum ir-rekord kien ta' 17,000 euro li kien intlaħaq fl-2019 fl-aħħar festa li saret qabel ma faqet il-pandemija f'pajjiżna. L-offerta saret il-ħadd filgħodu fil-pjazza tal-Imġar quddiem il-parruċċani li nġabru sabiex jaraw min il-ħadd fil-għaxija kien ser jerfa' il-vara tal-Assunta li tant għandhom devozzjoni kbira liha. Net News tkellem ma' Wistin Vella li qallilna li dan huwa ta' unur kbira li huwa l-sabu. Din is-sena kienet il-mit sena u kienna preparati, inna nirfaw ħafna u din xtaqna nirfaw. Xtaqna. Kien ħafna. U aħna anke s-senta li għaddew, xorta minn l-offerta tagħna bħala grupp ma' kappillan, s-senta li għaddew. U din sena kienna preparati. Wara nuqqas ta' sentejn mill-festa kawża ta' restrizzjonijiet li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19 l-imġarrin kienu ħerqana ċ-ċelebrazzjoni ta' din is-sena. Luis Vella sostna li jittama li din it-tradizzjoni tibqa' dejja l-100 sena oħra għal ġid tal-parroċċa. In-nannu tagħna kien wieħed mill-oriġinali 100 sena ilu. Hija tradizzjoni li bdiet u għada u ħadd ma basa li saddum daqshekk għalqet 100 sena u jalla tibqa' sejra 100 sena oħra, aħna ma nkunux hawn u min ikun hawn jalla jżomm din it-tradizzjoni sabiħa, il għaliex wara kollox dana meta tagħmel donazzjoni bħal din, donazzjoni biex issir il-festa, biex isiru l-affarijiet fil-Knisja li jistgħu dejjem iżejnu u min għandu delizzju ta' ħaġa, min għandu delizzju aħna nħosslu li għandna bżonn nagħmlu l-parti tagħna biex il-festa ssir u r-raħal ikompli biex il-qudiem. Ta' fil-waqt li matul l-attività laqda nisa fl-Imġar b'ħidma dedikata jingħaqdu flimkien sabiex ġabru donazzjoni ta' aktar minn 4,000 euro. Matul is-sena li għaddiet minkejja li din l-offerta tar-reffija ma saritx xorta waħda kienu ġew mogħtija donazzjoni ta' 10,000 euro lil parroċċa tant tal-Qalbu. Tiri tradizzjoni tal-offerta tmur lura la wissu tal-1923 tradizzjoni illi bħalma seħ propju l-ħadd titlob illi ma tokki ta' nofsinhar quddiem ġemma nies il-flus tal-ola offerta jmorru fajnuna għal dawk fil-bżonn u l-ħidma pastorali. Din is-sena hija waħda ferm speċjali għall-imġarrin kif il-parroċċa tfakkar l-ewwel ċentinarju mill-wasla tal-vara titolari ta' Marija Assunta għal-festa ta' din is-sena. Apparti lat ta' attivitajiet speċjali fil-programm tal-festa żanżan ukoll man ġdid biex taħtu titqiegħed il-vara.